L-investigazzjoni dwar il-mod kif intużaw fondi pubbliċi minn numru ta' ministri u segretarji parlamentari għandha tingħata priorità. Dan qalu l-avukat Joe Giglio waqt il-programm NetLive meta din il-ġimgħa kien jagħti ikun intervistat minn Robert Cremona b'enfasi fuq ir-rapport maħruġ mill-Kummissarju George Hisler. Il-priorità fil-fema tiegħi toħroġ ukoll mill-ħtieġa illi sabiex issir investigazzjoni kif suppost għandek tmexxija kemm jista' jkun il-qudiem malajr, anki sabiex traċċi ta' dan ir-reat ma jkunx hemm min jilħaq jaħbihom jew jilħaq inneħħihom jew il-prijorità hija neċessarja għax l-investigazzjoni minnha nnifisha, it-tip ta' investigazzjoni li trid issir teżiġi u titlob li ssir b'ċerta priorità. Huwa kien qiegħed jirreferi għal dak li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Jidrindelija li fl-aħħar jiem kiteb l-Awditur Ġenerali biex l-investigazzjoni li qed issir minnu tingħata priorità bilan li l-poplu jitħallas lura il-mijiet ta' eluf ta' euro fondi pubbliċi li b'mod abbużiv intefqu minn ministri u segretarji parlamentari għal interessi personali u partiġjani tagħhom biex issir propaganda fuq Facebook. Il-Partit Nazzjonalista talab ukoll biex il-Pulizija tinvestiga dan il-każ bla ma tħares lejn wiċċ ħadd. Mhux ġust illi il-flus tat-taxxi tagħna, il-flus illi fil-verità għandhom jiġu tużaw għal ġid komuni ta' kulħadd jispiċċaw jintużaw għal propaganda personali ta' ministri jew segretarji parlamentari. Kulħadd jaf illum li l-social media huwa il-metodu prinċipali kif issir il-propaganda, kif tmexxi l-qudiem lilek innifsek u għalhekk il-fatt illi ġara dak illi ġara u r-riżulta dak illi ġara lill-Commissioner of Standards tkompli turi il-forma baxxa ħafna li fiha wasal dan il-gvern. James Aronellul, Net News.